Sodisfazzjon u apprezzament minn numru kbir ta' persuni li attendew il-Coffee Morning organizzat mill-Partit Nazzjonalista fejn spikka l-kliem ta' tifħira x-xogħol siewi li qed isir mill-Partit Nazzjonalista biex id-demokrazija u s-sewwa jirrenjaw f'pajjiżna. Preżenti għal din l-attività soċjali kien hemm il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg flimkien ma' Martu N. Meri u s-Segretarju Ġenerali Michael Piccinino. F'messaġġ indirizzat lejn dawk preżenti, Bernard Gregg saħaq li minkejja li l-kawżi fil-qorti dwar il-Vitals u PBS intrebħu, il-Partit Nazzjonalista ma jistax jieqaf hawn biex iġġieled il-korruzzjoni tal-kriminali li ħakkmu lill-gvern. U fakkar kif dawk li qed imexxu lil pajjiżna qatt ma kellhom skop li jmexxu lil Malta l quddiem iżda biex jisirqu lill-poplu. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista rikonoxxa l-fatt li partit maqut qed iwassal biex iktar nies jarfu x-xogħol siewi li qed jagħmel tant li waqt din l-attività wieħed seta' jara anke wuċuħ ġodda. Min-naħa ta' dawk preżenti huma rringrazzjaw lil Bernard Gregg u l dawk kollha fih dan il-partit għax-xogħol li qed isir, ħidma li jitkomplija fuq dak li bdew Simon Busuttil u Adrian Delija fl-aħħar snin. Bernard Gregg fakkar ukoll kif l-enerġija tan-nies twassal għall-enerġija fih dan il-partit stess biex jitkompla x-xogħol importanti li qed isir mill-grupp parlamentari kollu.